Id-differenza bejn it-tul u l-infiq tal-Gvern fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kienet ta' ftit aktar minn 236 miljun euro inqas milli kienet fl-istess perjodu ta' sena qabel. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li d-deficit bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena kien jammonta għal 135 miljun u nofs euro. It-tul rikorrenti f'dan il-perjodu kien ta' kważi biljun u nofs euro li jfisser żieda ta' aktar minn 285 miljun euro fuq il-valur rapportat sena qabel. Din iż-żieda fit-tħul tirrifletti tkabbir fl-ekonomija u l-ħolqien ta' aktar xogħol. In-nefqa totali tal-Gvern fl-ewwel kwart tas-sena kienet ftit aktar minn biljun u nofs euro li ftit aktar minn 49 miljun euro ola mis-sena ta' qabel. In-nefqa rikorrenti weħida kienet ta' ftit aktar minn biljun punt 4 euro, żieda ta' kważi 45 miljun euro. Fost il-kontributuri ewlenin ta' din iż-żieda fin-nefqa tal-Gvern kien hemm investimenti ikbar fis-servizzi tas-saħħa mentali, fl-Awtorità tat-Turiżmu, fl-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji u fl-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi. Barra minn hekk intefqu aktar flus ukoll fuq il-miżuri ta' support fil-qasam tal-enerġija biex il-kontijiet għall-familji u n-negozji jibqgħu stabbli kif ukoll fuq il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali.